Fi żmien imqalleb għar-Reġjun Ewropew u Mediterranju, Malta tibqa' tattira numru rekord ta' turisti. Il-viżjoni tal-Gvern iż-żieda fil-linji tal-ajru li joperaw minn pajjiżna u r-rotot il-koll qed jikkontribwixxu. F'Ġunju li għadda żaruna total ta' aktar minn 194,500 turist, żieda ta' 5.8% fuq Ġunju 2015. Dawn it-turisti għaddew iktar minn 1,400,000 lejl u ħallew dħul finanzjarju turistiku ta' iktar minn 169 miljun euro, 4% iktar minn dak reġistrat fl-istess xahar tas-sena l-oħra. Bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena waslu pajjiżna aktar minn 835,000 turist li tfisser tkabbir ta' 9.7% fuq l-istess xhur tal-2015. Malta rreġistrat żieda konsiderevoli wkoll fil-jiem imqatta minn dawn it-turisti, żieda ta' 8.6%. L-infiq turistiku rrekordjat fl-ewwel 6 xhur tal-2016 kien ta' 656 miljun euro, tkabbir ta' 5.7% fuq Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra u li sarraf 35 miljun u 700,000 euro aktar fi dħul dirett fl-ekonomija Maltija. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis laqa bi pjaċir dawn il-figuri u qal li issa li għandna ritratt ta' nofs sena tal-andament turistiku ġewwa pajjiżna nistgħu nħarsu b'ottimiżmu l qudiem lejn il-kumplament tas-sena. Pajjiżna qed jattira swieq turistiċi diversi minn dawk tradizzjonali. Kien irreġistrat tkabbir notevoli fis-swieq bħal dak Olandiż, Skandinavu, Spanjol u kif ukoll dak Amerikan.